Fi ftit ġimgħa oħra r-residenti f'Had Dingli se jkunu jistgħu jgawdu minn ġnien li d-Dipartiment għax-Xogħlijiet pubbliċi qed jibni b'investiment ta' aktar minn 600,000 euro. Il-ġnien se jara l-ħolqien ta' spazju miftuħ ġdid flimkien ma' faċilitajiet ta' parkeġġ viċin tal-pitch ta' Dingli Swallows FC. Fi żjara fis-sit mill-Ministru għall-Infrastrutturi Ian Borg l-Erbgħa filgħodu intqal li l-ġnien u l-parkeġġ se jkunu mifruxa fuq 2000 metru kwadru. Il-parkeġġ se jkollu spazju għal 25 karozza u l-ispazju se jkun aċċessibbli permezz ta' rampi u materjali ta' pavimentar apposta għal persuni b'diżabilità. Il-perit tal-proġett Alex Kutajjar spjega x'inhuma l-faċilitajiet tal-ġnien. Art li kienet ilha abbandonata konvertejniha f'dal park li qed narawhaw, park li se jkun jikkonsisti f'parkeġġ ta' karozzi u se jkollna outdoor gym għal-residenti tal-area u anke non-residents. U xi ħaġa importanti li huwa marbuta ma' dal-proġett kien il-ġibjun li għamilna taħt dal-parkeġġ biex jinġabar l-ilma tax-xita ta' toroq tal-madwar. Min-naħa tiegħu il-Ministru Borg qal li minn barra proġetti kbar li qed itejbu b'mod sostanzjali l-kwalità tal-ħajja tan-nies, investimenti komunitarji bħal dan is-sit huma daqstant importanti. Dan huwa l-impenn tagħna, dan huwa l-impenn tal-Gvern, dan huwa l-impenn tal-Ministeru li jiena mmexxi u nħarsu l-qudiem sabiex naraw proġetti oħrajn bħal dan bl-ikbar proġett ikun il-Malta National Park. Jiġifieri dak ta' taqali ħalli nirdupjaw l-ispazju li hemm taqali għall-familji tagħna. Il-proġett mistenni jitlesta lejn il-bidu ta' Settembru.